Lajn ta' San Bastian, iż-żmien isajjar il-bajtar u għajnejn kalanġ. Dan huma tliet kitbiet ewlenin ta' Kilin li l-ħamis fil-għaxija tfakkar permezz ta' bost li tpoġġa ma' ġenb l-iskola primarja ta' Rabat, propju fit-triq fejn Kilin kiteb dwar ħafna mill-memorji ta' tfulitu fil-ktieb Lajn ta' San Bastian. Kilin li jismu propju kien Mikil Spiteri jibqa' wieħed mill-kittiba popolari fil-letteratura Maltija. Il-kittib li kien magħruf għal karattru sod u l-passjoni li kellu lejn il-Malti twilet ir-Rabat u għalhekk kien xieraq li lokalità li tant ħabb tagħtu ġieħ permezz ta' dan il-bost. Kilin kien iħobb tassew lill-familja u għalhekk ma setax jonqos li ħadna l-kummenti ta' waħda minn uliedu. Ferħana ħafna, jiena waħda miż-żgħar mit-tewmin ta' Kilin illi sentej u tliet xhur naħdem fuq dal-proġett. Ferħana ħafna li fl-aħħar il-ħolma seħħet. U plus il-boost għanna l-ktib, l-ħar ktib li ta' missieri, ġviri li għadu qatt ma ġib publikat u ħajħroċ il-lum għal-beħ u l-flus kollha sa jmorru għad-dar tal-Providenza. L-eloġu lejn Kilin ma naqax minn diversi kittiba bil-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo li aktar tard kixef il-bust jgħid li l-kittib Malti ħaddan żewġ valuri fil-kitba tiegħu, is-sempliċità u l-profondità. Is-serata organizzata mill-Kunsill Lokali tar-Rabat inkludiet ukoll kanzunetta li Kilin kiteb forma ta' poeżija, iżda li aktar tard inbidlet f'kanzunetta folkloristika ferm popolari. Il-waqur tal-art ta' Malta jaħdem kien dejjem bit-tel, iżda din il-ferrovija ma ssib xora bħala fer. Issa bdejna bil-kirkara u dal-waqt naslu il-ħamrun, ċiki ċiki ċi, ċiki ċiki ċu, ċiki ċiki ċu.